Il-Bord tal-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar ma provax applikazzjoni li kellha tneħħi medda ta' iżjed minn 12 metru ta' railing fin-nadur biex minflok jittella ħajtoli ta' kważi metru u nofs. F'komunikat lill istampa il-MEPA sostniet li l-Bord iddeċida hekk biex jissalvagwardja l-Belveder tan-nadur. Għalkemm l-applikazzjoni m'għaddietx permezz ta' 7 voti kontra 6, il-Bord tal-MEPA kien maqsum kważi nofs bin nofs dwar din id-deċiżjoni. L-istqarrija tal-MEPA temmet tajt li l-iżvilupp propost kien se jikkomprometti mal-green area eżistenti u tgawdija tal-inħawi mill-pubbliku ġenerali. Tul is-snin din l-applikazzjoni kienet waħda kontroversjali anke għaliex il-familja li resqita kellha l-art tagħha meħuda fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Dan minkejja diversi sentenzi tal-qorti favur tagħha, sentenzi tal-qorti li saħansitra kienu jgħidu li l-familja għandha dritt tittella ħajt fuq il-proprjetà privata tagħha. Kien biss b'intervent tal-gvern preżenti li l-art ingħatat lura lil din il-familja u bekk il-familja waqqet każ kontra Malta fil-Qorti Ewropea għad drittijiet tal-bniedem.